Il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika l-Prim Imħallef Emeritu Joseph Azzopardi intalab minn Ċesmont Bonello biex investiga l-deputat u kelliem nazzjonalista Lawdex Elix Borch wara kummenti qarriqa li jagħmel dwar il-proġett li se jsir f'Forti Xembrej. Minkejja li d-deputat u l-Oppożizzjoni kien ivvota fuq dan il-proġett fil-Parlament, fl-aħħar jiem qal li l-Gvern mhux kapaċi jirrestawra elementi storiċi u baqa' m'għamel xejn kif kien obbligat jagħmel. Dan mhux biss qalu permezz ta' stqarrja fuq Facebook iżda wkoll f'kummenti lil midja oħrajn. Dwar dan il-qerq mill-kelliem tal-Oppożizzjoni, issa Ċesmont Bonello rressa ilment mal-Kummissarju għall-Standards biex jidħol fil-kwistjoni li tmur kontra l-ispirtu li għandhom jimxu bih ir-rappreżentanti tal-poplu. F'kumment ma' One News, Bonello li kontesta l-aħħar elezzjoni tal-Parlament Ewropew fisser kif id-deċiżjoni tiegħu hija nebħa mill-fatt li kull politiku għandu jgħid il-verità u mhux iqarraq bl-elettorat. Il-Fort Xembrej li huwa proġett bżonn jus għal Malta. F'dan il-każ Elix Borch ħa deċiżjoni iżda mbagħad biex jiġġustifikaha ta' fatti li mhomx minnhom. Dan ħareġ mill-fatt bejn dak li qal huwa fil-medja għal dak li fil-verità fil-Parlament ġi approvat hemm differenzi kbar. Bonello argumenta li Borch li vota favur reviżjoni tal-konċessjoni emfiteutika relatata mal-proġett ippreżenta argumenti skorretti biex jiġġustifika l-vot tiegħu meta qal li l-Gvern reħa minn idejh l-obbligu li jirrestawra l-fortifikazzjoni. Iżda Bonello qal li fil-kuntratt li għadda mill-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi u anke approvat mill-Parlament jirriżulta bil-kontra. Skont Bonello, fil-kuntratt imkien ma tirriżulta l-allegazzjoni ta' Borch u għalhekk il-kummenti tiegħu jammontaw għal ksur ta' etika. Bonello se jgħid li ma tistax tiġġustifika deċiżjonijiet b'affarijiet li mhux minnhom. Kull politiku għandu jkompli jgħid il-verità u jaħdem fuq is-sewwa f'kull ċirkustanzi u mhux jipprova jiġġustifika deċiżjonijiet b'affarijiet li mhux minnhom.